Il-lingwi huma magħmula minn miljuni ta' kelmiet li jieħdu tifsiriet differenti skont kif jitqiegħdu fis-sentenza u skont l-intonazzjoni li jingħataw. Ir-riċerkatur Dwayne Ellul tkellem magħna dwar id-dokumentazzjoni u l-istudju tal-kliem u tat-tifsiriet differenti tiegħu. Fil-lingwistika nistudjaw il-lingwa f'diversi livelli, nistudjaw il-ħoss fil-fonetika u l-fonoloġija, nistudjaw il-binja fil-morfoloġija u fis-sintassi, fil-morfoloġija nistudjaw il-binja tal-kelma, fis-sintassi il-binja tas-sentenza, nistudjaw ukoll it-tifsir u dan nagħmluh fis-semantika fejn nistudjaw it-tifsir tal-kliem u anki r-relazzjonijiet bejn tifsiriet differenti tal-kliem. Pereżempju tazza li hija dak ir-reċipjent li tixrob minnu. Imma nistudjaw ukoll il-pragmatika li hija t-tifsira li tasal mill-kelliem għas-semmieħ f'sitwazzjoni partikolari. Ġifieri jekk se nżommu l-eżempju ta' tazza, jekk ħanejda d-dar ħatfisser mod, imma jekk ħanejda fi klabb tal-futbol il-kelma tazza ħatfisser trofew. Is-semantika nistudjawha wkoll foqsma differenti. Għandna s-semantika storika li fija nistudjaw l-iżvilupp fit-tifsir tal-kliem, kif it-tifsir tal-kliem jinbidel, u s-semantika lessikali li fija nistudjaw it-tifsir tal-kliem u relazzjonijiet tas-sens. Allura tidħol is-sinonimija, l-antonimija u l-bqija. Huwa naturali ħafna li f'lingwa il-kliem jibdel it-tifsir tiegħu xi ftit. Jew ħafna. Jekk nieħdu pereżempju l-Ingliż, fl-Ingliż il-kelma meat qabel kienet tirreferi għal kull tip ta' ikel, illum tirreferi biss għall-laħam. Manka l-kelma siringa mit-Taljan li qabel kienet tintuża bħala forma rudimentali ħafna bażika ħafna ta' strument li bih tista' tagħmel ħoss, illum siringa nużawha bħala biċċa għodda li biha tista' tinjetta jew tiġbed likwidu. L-istess fil-Malti. Jekk qabel konna nużaw il-kelma warda, pereżempju, li kienet tirreferi għal kull tip ta' fjura, illum nużawha biex nirreferu għal fjura partikolari. Il-kelma sajjiet, pereżempju, titlu minn ħrafa li ġabar Manuel Magri, niltaqgħu ma' sajjiet il-asafar. Is-sajjiet tal-asafar u allura sajjiet kienet tfisser ukoll kull tip ta' kaċċatur. Illum sajjiet fisser biss kaċċatur tal-ħut, dak li jaqbad il-ħut. Għandek ukoll pereżempju l-kelma boloq li ġejja minn iblaq. Tajjeb, iblaq tfisser gris, allura boloq tirreferi għal xi ħadd li beda jitfaċċalu x-xarabjat f'rasu allura qed jobloq, imma llum it-tifsira ta' boloq twesset u nirreferu għal xi ħadd u jekk xi ħadd ngħidulu li boloq ma tantx jieħu pjaċir għax ifisser li żmienu għamlu. Spiċċa, għadda. Meta niġu biex nitkellmu dwar ir-relazzjonijiet tas-sens, nitkellmu fuq pereżempju is-sinonimija. Meta jkollok kelma jew aktar bit-tifsiriet tagħhom li jkunu jixtiequ, joqrib ħafna ta' xulxin. Allura għandek moxt petne ta' lavaganza, kulur, lewn. Għandek l-antonomija. L-antonomija hija meta għandek żewġ tifsiriet żewġ kelmiet li t-tifsira tagħhom tkun opposta għal xulxin. Allura għandek twil, qasir, oħxon irqiq, għoli baxx. Nitkellmu wkoll fuq l-iponimija u hawnhekk x'inhi. Meta kelma tkun tinkludi lill-oħra. Allura għandek pereżempju hawnhekk nitkellmu fuq l-iperonimu, pereżempju ħuta, u mbagħad għandek il-koeponimi tagħha xi jkunu. Ikunu tipi differenti ta' ħut, mela għandek vopa, mulet, kaħli, sargu u l-bqija. Nitkellmu wkoll fuq il-polisemija. Polisemija tfisser kelma waħda batta tifsiriet.
Nistgħu nitkellmu pereżempju fuq il-każ klassiku ta' tromba. Meta għandek tifsiriet ta' tromba tal-arja, tromba tat-taraċ, tromba ta' żarbun tat tromba, tromba l-istrument li biħtara fil-bot, eccetera. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.